l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1. Mit-tindif ta' ram sal irtokku l bis Il-periodu li wasal l ġmal kbira u wazmin mistenni minn ħafna, partikolarment dawk li jatu fil-purċissjoni tar-raħal, maħsuba biex pas-pas tiħu l-dak li kun fuq il-vjaċ tal-passjoni ta', tal ta Sidna Ġesu Kristu. F'dan il-jum għan jużar il-parroċċa ta' ħalluqa, fin kienu la l laħart ħejjiet għabel toħroċ il-purċissjoni bil-vari. Fil-ċentru parroċjali ma' diversi persuni li kienu bl preparamenti, fostom kopja partikolari li din is-sena se jilbsu ta' salamun u martu. Kien hemm tkellem dwar il-proċess twil biex jitnadda fir-ram tal-kostumi fil-waqt li oħrajn tarfuna li din hija tradizzjoni tal-familja. id tred darba li bess nilbes u inni minn ħodu Plas li l-kost tibda prepara l-kostum minn qabel u tuħsibu. Normalment nibdew izu minn xi Għanna jisobiħot u jħurra ħar personagġi minna ħatħana. Għanna tfuqa kull darba għabal mannib so, ntu għadaqqa, għallin uħorġu daħġej tleqqa. Dajmin kunu eċitati kull sena di tradizzjoni tradizjoni tħana, l-familja. Il-fatt l-lum l-ħar darba li rġajt t-tajta polix biex tibqa tajba. Tletim għabel tibda taħseb biex nadda fil-libsa, tara li kollox sew. Għanibess taħres għal-ammun, fl-mkien għandit mal-maratijat, għunir reġina. Preparamenti jina d-dajem minn sana l oħra pratikament. Tkellimna wkoll kol ma' Andre Farru, li huwa ċer persil tal-grup ġima kbira fħallu għa. U armana kif din il-poċessjoni li t murlura 249 sena tar assem ta' madwar 350 persuna. Zit kif din il-sena r-raħal ta' ħalluqa vara ġdida, il-vara ta' biex biex l l ta' vari tela għal-axra. Appajt il-vari għandek il-vestuarju il-li kifetna u nkentom mill-filmat li għedin tiġbdu jammontaw għal kważi 350 personaċ. Silvio Camilleri li għandu grupp tal t-kellem kif kull sena il-membri tjaw jinaqdu fħalluqa biex jilbsu kol f'din il-purċissjoni li titlaqu t-ritorna ġewa l-Knisja ta' Sant'Andrija. Sant'Andrija għandi grupp il-libbes in nisjena u għandi grupp Plasek, nil maħbib Alija festa wkoll f'Seshina.